Id-data li kien ta' l-eks Ministru Austin Gatt dwar meta kellu jitlesta l-proġett tad-daħla tal-belt kapitali ma kienitx realistika. Gatt kien qal li l-proġett kellu jkun lest lejn l-aħħar tas-sena 2012. Iżda Chris Paris, wieħed mill-persuni responsabbli mill-lat tekniku ta' dan il-proġett, qal li din id-data qatt ma kienet realistika. Il-proġett qatt ma seta' jkun lest fit-termini li dejjem għadna. Konferma li din id-data qatt ma setet tintlaħaq waslet ukoll minn Antonio Belvedere, perit sieħeb fin-negozju ma' Renzo Piano. End of 2012 wasn't realistic. Iċ-ċermen tal-Kumitat ta' Rigenerazzjoni tal-Port il-Kbir Stefan Zrinzo Zoppardi qal li l-ewwel dikjarazzjoni mill-kuntratturi dwar meta kienu se jlestu l-proġett saret biss f'Awwissu li għadda. U affisser kif oriġinarjament il-proġett kollu kellu jiswa 80 miljun euro. Iżda eventwalment kellha tittieħed id-deċiżjoni li dan il-proġett kellu jitlesta fuq nefqa ta' mhux aktar minn 90 miljun euro. Chris Paris fisser x'kienu dawn l-ispejjeż żejda. Il-backstage facilities li hemm tal-teatru dawk ġew taħt it-triq. Dawk ġew kollha ġi skavata t-triq kollha biex jiġu l-backstage facilities. Il-backstage facilities jibqgħu sejri sa Santa Caterina biex tiftehmu. Oriġinarjament ma kellhomx ikunu kollha hekk, imma kienet iktar contained. Barra dawn il-faċilitajiet kien hemm ukoll spejjeż oħra fuq Pjazza La Vallette u anke xi testijiet oħra li qabel ma ħasbux għalihom. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Infrastruttura Ġew Mizzi qal li l-penali li mistennija jingħataw għax-xogħol li ma tlestix fil-ħin stipulat huma xhieda tad-differenza fit-tmexxija minn amministrazzjoni preċedenti. Iż-żmien ta' qabel fallaw f'kollox u qatt ma fitxhom għandanni. Is-setturu biex ċara aħna li women business. Li jekk qed ngħidu għandu jkun hemm time frame, għandu jkun time frame business serjetà. U jekk tonqos, inti titteħel ta' dak li toqos, titteħel ta' jmilek. U hekk qed nagħmlu tturu il-mod kif qed nimxu aħna u f'kif se nibqgħu nimxu f'dawn l-affarijiet. Dik li ma ħadniex passi kif ħadda passi, naħseb jiena apparti li qabeż 10 miljuni iktar milli kien suppost, naħseb kien jaqbeż xi 25 miljun kieku.